Għattu li l-iskema stabilta hija perikoluża u li tneħħuha tirtiraw din l-attu? L-iskema tal-istabilità ma tantx naħseb illi ħadmet. Iddikjarat dan il-kandidata nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-istess Partit Nazzjonalista li trattat l-għoli tal-ħajja. Camilleri komplit fuq dak li qal ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li fuq il-Midja Nazzjonalista sejħilha skema instabbilta. Din l-istqarrija tkompli ma' oħrajn magħmulin minn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-kap Bernard Grek li sejħilha tfarfir taż-żeba. Kif inhu magħruf ċifri tal-Eurostat jikkonfermaw li mindu daħlet l-iskema stabbilta trażnet l-inflazzjoni, partikolarment fejn jidħlu prodotti tal-ikel ikkonsmati mill-familji Maltin u Awċin. Meta l-ġurnalista ta' dan l-istazzjon imbagħad ippruvat tistaqsi l-istess mistoqsija lil kellim tal-Oppożizzjoni Ivan Castillo, dan ħarab milli jwieġeb u għadda għall-mistoqsija tal-ġurnalist tal-Midja Nazzjonalista. Fl-aħħar xhur Castillo nnifsu kien qal li kieku din l-iskema jneħħiha. Ġifier mhux ħatirtirawha u forsi anke ndur lejk Ivan. Lejn l-aħħar tal-konferenza l-ġurnalista reġgħet staqsit lil Castillo, iżda flimkien ma' Camilleri qam u lebbet il-barra. Ivan forsi nista' anke ndur insaqsi lilek jekk ma jimpurtax. Grazzi Nistaqsik mistoqsija. Mistoqsija sempliċi. Taqbel l-iskema stabilta hija perikoluża?